Fil-grupp parlamentari nazzjonalista, deputati differenti kasbru jew riedu jieħdu l-mertu dwar il-vouchers ta' 100 euro li kien qassam il-gvern. Dan hekk kif żewġ deputati nazzjonalisti, Herman Schiavone u Edwin Vassallo fl-istess ġimgħa tkellmu dwar il-vouchers. Waqt il-programm Paperscan fuq l-istazzjon 1 id-deputat nazzjonalista Herman Schiavone rid il-mertu dwar il-vouchers. Dajtkom il-proposta tal-vouchers ma li adottajtuha. Fil-waqt li aktar kmieni din il-ġimgħa d-deputat kollega ta' Schiavone, Edwin Vassallo, irrefera għal vouchers bħala kupuni u sejħilhom tal-mistħija. Dan hu pajjiż li spiċċajna b'ekonomija li ħafna nies fin-negozju saru jiddependu u jieħdu r-roħ jekk il-gvern jagħti l-kupuni. Le, din tal-mistħija. Sal-14 Ottubru b'kollox intużaw 81.2% tal-vouchers tal-100 euro tal-gvern. Sa issa l-vouchers tal-gvern taw injezzjoni ekonomika ta' 52.6 miljun euro. Stħarriġ dwar l-impatt tal-iskema tal-vouchers tal-gvern ippreżentat mill-istatistiku Vincent Marmara wera kif 85% ta' dawk li wieġbu qalu l-inizjattiva tal-vouchers għenet kemm fuq livell personali kif ukoll bħala kontributur għall-ekonomija.